li l-sit is-sema u l-ard, li l-Alla bil-fer inkantaw. Anja taratti l-ħajr, nannu lil-mulħej. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba t'Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-kol. Eżis ħuti nagħtikom merħba għal din l-Ewkaristija, is-sena li għaddiet ma stajniex nagħmluha minħabba il-COVID-19 dis-sena. Għal-grazzja t'Alla rġajna ltqajna biex flimkien niftakru fl-eżis ħutna reliġjużi u konsagrati mejtin. Ekku nixtieq illi noffru din il-quddisa għal dawn ħutna minn ħdan is-Sorjiet Franġiskani tal-Qalb ta' Ġesu niftakru f'Sister Teresa Reder, Sister Agnes Ħanif, Sister Francescalina Paċ, Sor Armanda Kassar, Sor Carmela Maria Falzon, Sor Cherubina Galia, Sor Ermellina Grek, Sor Rosa Tart u Sor Evalda Aġus. Min fost is-Sorjiet tal-Karità niftakru f'Sor Maria Giuseppa Sharples, fost is-Sorjiet Karmelitani Sor Paula Brincat, mis-Sorjiet Dominikani Sister Concetta Grek, mbagħad Patrijiet Kapuċċini, Patri Joaquin Merċieqa, Patri Joe Muscat, Patri Pietru Paul Xkembri, Patri Gaetano Gallia, mill-Franġiskani konventwali Patri Manuel Gatt u Patri Ruggier Camilleri u mill-Ordni tiegħi Patri Giuseppe Camilleri. Noffru din l-Ewkaristija għalihom, għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Jistrieħu fis-sliem. Ħuti ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw dawn il-misteri għaddisa. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-għamil u billi ħallejt dmirijieti, ħtija tiegħi bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-Imqazza Marija dejjem Verġni, lill-Anġli u l-Qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lill-mulej Alla tagħna. Iħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubitna u jwassalna fil-ħajja ta' dejjem. Mulej ħnina, Kristu ħnina, mulej ħnina, nitolbu. O Alla, glorja tal-fidili u ħajja tal-ġusti, li jibnek fdina bil-mewt u l-qawmien tiegħu. Ħenna l-qaddejja kollha tiegħek, ħutna reliġjużi u konsagrati mejtin. U għatihom ilena u l-ferħ tas-sema għax huma emnu fil-misteru tal-qawmien tagħna mill-imwiet. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-Littra ta' San Pawla Apostlu lir-Rumani. Eżis,
Jina żgur minnkom ħuti li jintom il-koll mimlija bit-tiba u bil-erf kollu, kapaċi twidbu lil xulxin. Imma jien għamilt il-qalb u ktibtilkom biex infakkarkom f'xi ħwejjeġ. Dan għamiltu bil-grazzja li tani Alla li nkun Ministru ta' Kristu Ġesu fost il-pagani, ikkonsagrat biex naħdem għall-Evanġelju ta' Alla u nagħmel mill-ġnus offerta imqazza mill-Ispirtu Santu u li toġob lill-Alla. Għalhekk jien għandi biex nitkabbar fi Kristu Ġesu fis-servizz tiegħi għal Alla. Ma nissogra nsemmi xejn jekk mhux dak li għamel Kristu permezz tiegħi biex inwassal il-pagani għall-ubbidjenza bil-kelma u bil-emil, bil-qawwa tas-sinjali u l-mirakli, bil-qawwa tal-Ispirtu ta' Alla. Hekk permezz tiegħi seħħ ix-xandir tal-Evanġelju ta' Kristu minn Ġerusalemm u l-inħawi ta' madwara sal-Illirja. Ix-xewqa tiegħi li nxandar l-Evanġelju fejn qatt ma semma Kristu, sabiex ma nkunx bnejt fuq sisien li jkun qiegħed ħadd ieħor kif inhu miktub, biex dawk li qatt ma kellhom l-aħbar jaraw u dawk li qatt ma semgħu bih jifhmuh. Il-kelma tal-mulej. Fajnejn il-ġnus wera il-ġustizzja tiegħu. Għannu lil-mulej għanja ġdida għax għamel ħwejjeġ tal-għaġeb. Ġibitlu r-rebħa l-lemenija tiegħu u drieħ imqaddes tiegħu flimkien. Għarra fil-mulej is-salvazzjoni tiegħu. Fajnejn il-ġnus wera il-ġustizzja tiegħu. Ftakar fit-tiba u l-fedeltà tiegħu mal-poplu ta' Iżrael flimkien. L-art kollha minn tarf għal ieħor rat is-salvazzjoni tal-Alla tagħna. Għajtu bil-ferħ lil mulej fl-art kollha. Infexxu fil-għena, ifirħu u għannu. Nqumu bil-wieqfa. Alleluja, alleluja. Min żomm il-kelma ta' Ġesu Kristu, fihem tassew li mħabba Alla fil-milja tagħha. Alleluja. Il-mulej ma'kom, miegħek ukoll, qari mill-Evanġelju skont Luqa, glorja lilek. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: kien hemm raġel li kellu amministratur u lil dan xlewh lil sidu li kien qiegħed iberbaqlu ġidu. Għalhekk is-sid sejjaħlu u qallu: dan x'inhu li qiegħed nisma' fuqek? Għatini kont tal-amministrazzjoni tiegħek, għax ma tistax tibqa' iżjed amministratur tiegħi. L-amministratur bejnu bejn ruħu qal: issa x'sejjer nagħmel, la darba sidi se jneħħini mill-amministrazzjoni. Immur nażaq ma niflaħx, nittallab, nistħi, naf x'nagħmel, ħalli meta nitwarrab minn din l-amministrazzjoni insib lil ħaddieħor li jilqani għandu. U wieħed bat għal dawk li kellhom jagħtu lil sidu. Kemm għandek tagħtih lil sidi? Staqsa lill-ewwel wieħed. 100 barmil żejt, wieġbu dak. Oħroġ il-karti tiegħek qallu l-amministratur, oqgħod bil-qeda malajr u ikteb 50. Lill-ieħor staqsih: u int kemm għandek tagħti? 100 xkora qamħ, wieġbu dak.
Qallu oħroġ il-karti tiegħek u ikteb 80. U s-sit faħru lil dak l-amministratur ħażin tal-li ħadem brasu għaliex uliet din id-dinja jimxu bil-aqal aktar minn uliet id-dawl ma' minu tal-qata tagħhom. Il-kelma tal-Mulej it-tifħir Kristu. Meta kont saċerdot żagħżugħ u kont qed nistudja Ruma, kont nagħti s-servizz tiegħi bħalma jagħmlu s-saċerdoti li jistudjaw Ruma f'parroċċa, kienet parroċċa Franġiskana, u kont immur hemmhekk mill-ġimgħa flaxija sal-ħadd flaxija u nagħti s-servizz saċerdotali tiegħi. U niftakar darba dan issa mhux il-bieraħ ta' ilu naqra xi 30 sena ilu. Darba ġiet waħda l-kunvent malajr u qaltilna ejjew għax għandna bżonn saċerdot biex jagħti s-sagrament tal-Grisma tal-Morda. Milli jidher xi ħadd mill-familja tagħhom kien qed imut u fil-fatt hekk kien, u l-kappillan bagħat lili u jien infxilt naqra għaliex naħseb illi kont għadni qatt m'għamilt is-sagrament tal-Grisma tal-Morda. Però mort jien, imma x'in wasalna d-dar, il-familja qaluli stenna barra. U jien qed stenna barra u stennejt barra. 5 minuti, 10 minuti, 20 minuta, nofsija. U kull darba nipprova insaqsi x'inhu jiġri. Presto padre, aspetta, presto, dal-waqt. Nisma' ħajta daħluni u nsib raġel għadu kif miet. Jiġifieri dan kien qed imut. U tant beżgħu mill-mewt illi lili ħallewni barra biex ma nagħmillux is-sagrament tal-Grisma tal-Morda. Jien ovvjament għamilt is-sagrament tal-Grisma tal-Morda subkondizzjoni u x'hekk. Imma l-aktar ħaġa li laqtitni kienet li l-familjari u lidu bdew jgħiduli imma miet u f'qalbi qed issa ninini ngħidilhom jien li miet għax kien mejjet kien diġà stanga imma parti qed issa mhux se ngħidilhom jien qedtilhom ġibu t-tabib u jgħidilkom hu. Għaliex irrakkontaj dal-frat l-ewwel għax hija ġrajja li għaddu niftakara daqs li kieku saħħet il-bieraħ. U ħassejt kemm il-bniedem tal-lum jibżam il-mewt. Il-mewt qisha xi ħaġa il-bniedem dejjem beżam il-mewt, imma llum għandna tant fiduċja fil-progress mediku, fit-terapiji, fil-mediċini, illi issu l-bniedem sar jemmen li din l-imbirka mewt misa tasal qatt. Imma nafu illi il-mewt tasal fuq kulħadd. Ekku San Franġis fl-aħħar tal-kantiku jitkellem minn oħtu l-mewt li minna ebda bniedem ma jista' jaħrab. Fil-Medjuevu kien hemm Dumnikan, ma jafux x'ismu, imma kien kiteb ktieb bl-isem Ars Moriendi, l-arti tal-mewt, l-arti ta' kif tmut. Interessanti illi xi xhur ilu Dumnikan ieħor, darba nafu x'ismu, Columbus Thomas, tagħna verżjoni moderna ta' din l-opra medjevali. Għax insista u qal li l-bniedem tal-lum għandu bżonn jitgħallem l-arti ta' kif imut. Biex nasar dan il-ktieb fi ftit kliem, huwa ktieb li jfakkarna illi ovvjament il-ħajja ta' dejjem teżisti u l-ħajja tar-ruħ hija aktar importanti mill-ħajja tal-ġisem. U fil-fatt jikkwota lil Ġesu
f'dik il-kelma tal-Vanġelu meta jgħid tibżawx minn dawk li joqtlu il-ġisem imma aktar ibżgħu minn dak illi barra l-ġisem jista' joqtol lir-ruħ. Jgħid il-bniedem tal-lum biex ikollu l-kuraġġ li jaffronta dan il-misteru kbir bl-isem ta' mewt, jaħtieġ li jemmen fil-priorità tal-ħajja tar-ruħ. U min jemmen fl-importanza tal-ħajja tar-ruħ u allura jgħix fil-grazzja tal-Alla, jew almenu jipprova jgħix fil-grazzja tal-Alla, jgħix b'fiduċja kbira f'Alla li jmexxi l-istorja tiegħu, allura l-mewt ma tibqax dak il-misteru li beżana, imma nemmnu li huwa dak il-passaġġ li minnu konna kemm aħna rridu ngħaddu. Ejjew nitolbu din il-grazzja illi il-Mulej għallimna l-arti ta' kif għandna mmutu, li fil-verità hija illi tgħix fiduċja kbira f'Alla fil-mument preżenti li mbagħad x'in jidher li hu jsejjaħlek għal ħajja ta' dejjem. Jalla nkunu sinjali ta' bnedmin li jemmnu, ta' bnedmin li ma jibżawx mill-mewt, ħalli mbagħad allura iva f'dinja illi titkexkex quddiem dan il-misteru nkunu sinjal profetiku. Ikun infaħħar Sidna Ġesu Kristu. Ħuti jeżis, nerfaw it-talb tagħna lill-Alla l-Missier li qajjem mill-imwiet lill-Ibnu Ġesu Kristu u nitolbuh jagħti s-salvazzjoni u s-slim lilna u lil ħutna mejtin kollha. Ngħidu flimkien Mulej inti l-ħajja u l-qawmien tagħna. Għall-isfijiet saċerdoti u djakni mejtin li xandru l-kelma u qasmu l-ħobs tal-ħajja lil ħuthom nitolbu. Għal ħutna reliġjużi u konsagrati, mod partikolari dawk li għalihom illum qed noffru din l-Ewkaristija, ħalli Mulej inti ttihom il-mistrieħ ta' dejjem li jistħoqilhom nitolbu. Għal rabatna, ħbibna u benefatturi tagħna li ħallew din id-dinja biex int li int waħdek taf il-fidi tagħhom tagħtihom ilena u l-mistrieħ nitolbu. Għalina l-inġbarna għal din l-Ewkaristija biex il-Mulej kattar fina l-fidi fi Kristu qawmien u ħajja nitolbu. Missier qaddis, nitolbuk għal ħutna kollha mejtin. Għatihom il-ferħ ta' dejjem fis-sema. Qawwi fina l-fidi f'ibnek Ġesu Kristu li fl-Ewkaristija nħabbru l-mewt tiegħu, inxandru l-qawmien tiegħu għal-ħajja, aħna u nistennewk tiġi fil-glorja u li miegħek u mal-Ispirtu Santu jgħix u jsaltan għal dejjem ta' dejjem.
meta tana fil-ħajja tiegħek, il-ħajja tagħna. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tagħna u tagħkom ikun joġob lil Alla il-Missier li jista' kollox. O Alla ħanin li tista' kollox, bis-saħħa tas-sagrifiċċju li sejrin nofrulek, naddaf bid-demm ta' Kristu li l-ħutna kollha ikkonsagrati mejtin, naddafhom minn dnubithom biex kif tajthom il-ħasil ġdid bl-ilma tal-Magħmudija, hekk ukoll bil-maħfra u l-ħniena tiegħek issaffihom għal dejjem bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom, nerfgħu lubna l-fuq, niżu ħajr lil-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew, mulej missier qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr. Bis-seta tiegħek nitwieldu, bir-rieda tiegħek ngħixu, għall-kelma tiegħek minħabba dnub nerġgħu lura fit-trab mnejn issawwarna. U meta joġob lilek nissieħbu fil-qawmien glorjuż ta' Ibnek li bil-mewt tiegħu fdina. Għalhekk flimkien mal-anġli u l-qaddisin kollha intennulek l-innu ta' tifħir u ngħidu bla qiegħda qaddis, qaddis, qaddis. Ismewitu l-art mimlija, Ożanna, imbirek minn ġej. Qaddis tas-sew int mulej, inti lajn ta' kull dusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien ser jingħata biex minn rajħ ibati ħal ħobs ratt il-ħajr, qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi, reġa' ratt il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu l-kol, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l-dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. U l-mulej huwa min bejn l-imwiet għaxu l-mulej, kull irkopat min, kull il-sin jistqa
Isħaq Ġesu u il-mulej. Għalhekk aħna namlu dam tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U nroddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U mit-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddejja tiegħek ħutna reliġjużi u konsagrati li joġbok issejħilhom għal għandek minn din id-dinja matul din is-sena. Għamel li kif huma bil-magħmudija mietu f'ibnek u bħal ibnek, hekk ukoll f'ibnek u bħal ibnek jirxuxtaw għal ħajja. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sabħ tiegħek. Ħenna għalina l-kol nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza Omma Alla Marija, ma' San Ġusepp, mal-Apostli u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna namlu li bent Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sama egda fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubitna bħalma naħfru lil min ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-denja. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tiba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-apostli tiegħek, inħallilkom is-slim, natikom is-slim tiegħi. La tħares lejn dnubitna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija is-slim u l-għaqda li jien trid fiha. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Ejjew nagħtu l-paċi lil xulxin. Paċi magħkom. Paċi magħkom. Paċi magħkom. Ħaruf tal-Alla. Mulej Ġesu Kristu jenna tal-Alla. U din it-qarbin bil-ġisem dan tiegħek.
danu l-ħaruf talla, danu li neħi d-nubiet ta' dinja, ħejn aħna li ġejna mistidna għal din l-ikla tal-ħaruf. U ruħi tkun infejqa il-ġisem. Dam ta' Kristu Jesu. ġisem u d-dem ta' Kristu jħarsu ħajja ta' dejjem. Amen. الجسم والدم تصير ġisem u d-dem ta' Kristu jħarsni ħajja ta' dejjem. Amen.
nitolbu. U Alla tqarbilna bis-sagrament ta' ibnek il-waħdini li kien is-sagrifikat għalina u qam glorjuż għal-ħajja. Fiċ-ċokon tagħna nitolbuk għall-qaddejja kollha tiegħek ħutna l-mejtin biex tnaddafhom bis-saħħa tal-misteru tal-għid u ssebbaħhom bid-don tal-qawmien mill-imwiet bi Kristu Sidna. Nerġa' nirringrazzja lil-ħuti, saċerdoti u reliġjużi konsagrati, nirringrazzjakom minn qalbi tal-preżenza tagħkom. Jalla nkunu nistgħu nkomplu niltaqgħu bħalna konna niltaqgħu qabel. Jiena battilkom il-programm bl-email imma anki hard copy ħalli żommu naqra dik il-karta biex mhux kull darba noqgħod nibgħat il-karti. Il-laqgħa tagħna li jmiss ma' Monsignor Isqof hija fl-10 ta' Diċembru, ftit qabel nafżakom fejn sejrin niltaqgħu. Qed nippruvaw nażlu postijiet fejn nistgħu nżammu ftit distanza soċjali, ma postijiet anki komdi peress li ħafna minna insomma elderly citizens u xek. Allura nsibu postijiet kemm li jaġevolawna biex nidħlu fihom. Grazzi mill-qalb. Il-mulej ma'kom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iban u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Maria, grazia plena,